Matul l-2024-19 il-proprjetà u artijiet għaddew minant l-Awtorità tal-Artijiet tal-Entità Sport Malta biex min-naħa tagħha tkun tista' tamministrom u tgħaddihom lill-għaddiet sportivi biex jiżviluppaw faċilitajiet u jtejbu s-servizzi li joffru lill-sportivi Maltin u għawdxin. Dan ħareġ minn tweġiba parlamentari lill-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzot-Soppardi tal-deputat laburista Carmelo Abela. Mid-dettalji li nataw jirriżulta li s-sena li għaddiet kienet l-aktar waħda li fi għaddew propretajiet jew artijiet Lil Sportmalta fl-aħħar 5 snin. Dawn il-propretajiet u l-artijiet huma mifruxima Malta u għawdex fosthom f'Ħalfar, fejn hemm diversi artijiet li ġew mgħoddija biex bdiet titwettaq il-weda trakka ġdida tal-motorsport fl-aħħar xhur. Kollox fl-aħħar 5 snin Sportmalta ngħatat xejn anqas minn 51 proprjetà jew art mill-Awtorità tal-Artijiet biex imbagħad għaddietom lil bosta għaddiet. Sa dan it-tant ħareġ ukoll li l-2024 kienet sena rekord għal kuntratti ta' fidi ta' ċnus li saru mill-Awtorità tal-Artijiet dwar proprjetajiet tal-Gvern. Fil-fatt l-Awtorità tal-Artijiet ikkonkludit 214 il-kuntratt ta' fidi ta' ċnus temporanju u 288 kuntratt ta' fidi ta' ċnus perpetwi. Dan ifisser total ta' 502 kuntratti waqt li fis-sentejn ta' qabel dawn laħqu l-490 kuntratt fl-2022 u 349 fl-2023. Dan fl-istess waqt l-Awtorità tal-Artijiet fl-aħħar sena tat spinta qawwija lid-diġitalizzazzjoni tas-sistemi tagħha u għaddej proċess ta' skenjar tal-files kollha tagħha.